Matul ix-xhur tax-xitwa se jiżdied l-ammont ta' postijiet u għalhekk l-ammont ta' passiġġieri fuq il-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta. Dan tħabbaret li ta' filgħaxija mill-Ministru għat-Turiżmu Karmenu Vella waqt li saret it-tieni minn sensiela tal-laqgħat ta' konsultazzjoni pubblika li qed isiru mal-Ministru f'Kastilja bit-tema Gvern li jisma'. Minn Novembru ta' dis-sena sa Marzu tas-sena d-dieħla s'issa se jkollna 5% iktar seats accessibility, ġifieri jekk minn dawk ikun hemm conversion ta' 60-65% għandu jkollna xitwa mhux ħażin. Is-Segretarju Parlamentari José Herrera ħabbar li l-Gvern qed jikkonsidra l-possibilità li jkun hemm 3 ċelebrazzjonijiet tal-Karnival. Fil-ġranet tradizzjonali jkollok forsi karnival tradizzjonali mingħajr il-karri biex inti żomm ma' traduzzjoni tal-40 ġurnata qabel lejt. Batem ukoll suġġiriment ieħor li kollok isu mini carnival wieħed qed jikkonsidra kollox li bda jsir fis-sajf ukoll. Qed jiġi diskuss ukoll il-ħolqien ta' villaġġ tal-Karnival minkejja li ġew diskussi Korradino u l-Marsa bħala lokalitajiet potenzjali għal dan il-villaġġ, dawk intiżi fil-Karnival huma tal-fehma li dawn iż-żewġ lokalitajiet huma l-bogħod wisq mill-Belt Valletta. José Herrera semma d-diskussjoni dwar żewġ mużewijiet tal-arti kontemporanja, wieħed f'Malta u ieħor f'Għawdex. José Herrera stqar li fil-waqt li l-Gvern ma jaqbilx dwar iċ-ċensura bħala kunċett teħtieġ regolarizzazzjoni. Il-Gvern infatti qed jaħdem fuq abbozz ta' liġi li twassal għal klassifikazzjoni ta' dividisu fejn dawn jistgħu jintwerew. L-attendenza t-tieni laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika kienet waħda ġmiela.